Min 125,000 li l-Gvern għandu jiġbor minant 6 impjegati wara li dawn kisru l-kuntratt tax-xogħol tagħhom sa issa ġabar biss 7,000 euro. F'investigazzjoni li għamel dwar dan, l-Uffiċċju tal-Awditur sab li l-Gvern ilu snin sħaħ ma jirreġistra l-ebda progress fuq kif ser jagħmel biex jiġbor lura dawn il-flus. Għaldaqstant l-Awditur talab li jkollu kopja tal-files rilevanti ta' kull wieħed mis-6 individwi li għandhom jagħtu dawn il-flus. F'każ partikolari fejn il-persuna involuta għandha tagħti lill-Gvern 12,000 euro, il-fajl lanqas biss seta' jinstab. F'każ ieħor instab li persuna oħra għandha tagħti lura 36,000 euro lill-Gvern u minkejja li kellha tittieħed azzjoni legali kontra tagħha, dan baqa' ma sarx bil-possibilità kbira li l-flus ser jibqgħu ma jinġabru qatt lura. L-istess sitwazzjoni teżisti f'każ ieħor fejn persuna oħra għandha tagħti lill-Gvern 34,000 euro. L-aħħar darba li ngħatat twissija biex dawn il-flus jitħallsu lura kien fl-2006 u minħabba li qatt ma ttieħdu passi legali, il-possibilità hi li dawn il-flus ma jkunu rkuprati qatt mill-Gvern. F'każ ieħor li jmur lura 17-il sena, il-Gvern għandu jieħu lura 30,000 euro mingħand individwu partikolari. Madankollu l-aħħar darba li l-Gvern għamel xi ħaġa f'dan il-każ kien fl-1999 u għalhekk l-Awditur irrimarka li l-possibilità hija li dawn il-flus mhuma ser jinġabru lura qatt. Instab ukoll il-Gvern qatt ma ħa azzjoni fil-konfront ta' persuna oħra li għandha tagħti lura 6,500 euro. Il-każ imur lura għal 20 sena sħaħ. L-Uffiċċju tal-Awditur jgħid li għal 3 snin sħaħ minkejja li talab li jingħata informazzjoni dwar dan il-każ tħalla għal kollox fil-għama. L-Awditur sab li fi 3 każi partikolari persuni li nataw flus mill-Gvern biex imorru jistudjaw barra minn pajjiżna u li suppost tawhom lura kienu anke intrabtu li jiġu lura f'Malta u jagħmlu numru ta' snin jaħdmu mal-istess Gvern. Minn dan kollu iżda ma ġara xejn. L-Awditur qal li wħud minn dawk li nataw il-flus mill-Gvern intalbu jipotekaw il-proprjetà tagħhom biex jagħmlu tajjeb. Iżda meta intalab parir tal-Avukat Ġenerali dan wieġeb li f'każi bħal dawn ħaġa bħal din ma tistax issir. Mill-istħarriġ tal-Uffiċċju tal-Awditur eventwalment instab li 5 persuni li għandhom jagħtu lill-Gvern 118,000 euro fil-fatt ħallew pajjiżna fl-aħħar snin u qatt ma ġew lura.